Is-Segretarju Ġenerali tal-General Workers Union Tony Zarb igiddeb lill-Kummissarju tal-Pulizija Peter Paul Zammit. Ġimagħtejn ilu l-Kummissarju tal-Pulizija ċaħat li kienu bdew diskussjonijiet bejn uffiċjali tal-Korp tal-Pulizija u uffiċjali tal-General Workers Union dwar it-twaqqif tal-Union tal-Pulizija. Li kellhom xi laqgħat mal-Union jien m'iniex marraf bihom. Din il-ġimgħa iżda Segretarju Ġenerali tal-General Workers Union ikkonferma li dawn il-laqgħat saru u għalhekk giddeb lill-Kummissarju tal-Pulizija. Jiġu konferma li kien hemm dat tip ta' diskussjoni. Mhux uffiċjali għalin, taġibi mhux ma tkellimniex uffiċjali għalin, ma tkellimna mal-grassroots. Mal-grassroots ġifieri. Pulizija normali ġifieri, mhux uffiċjali għalin, uffiċjali għalin. Fem ħażin. Uffiċjali għalin tal-Union tkellmu mal-grassroots. Le. Għandna dritt nagħmlu kif qed nagħmlu aħna kemm mal-Pulizija. Tony Zarb kien il-mistieden tal-programm Iswed fuq l-Abjad immexxi minn Frank Psajla fuq Net Television, fejn fost l-oħrajn matul il-programm sostna li ma jiddispjaċihx li hu u l-Union li jmexxi ħadu pożizzjoni kontra l-Unjoni Ewropea. Ma jiddispjaċix bil-kampanja li kienet saret. Dik hija kienet deċiżjoni tal-Konferenza Ġenerali tal-Workers Union, jien kont fir-responsabilità li mmexxi l qudiem id-deċiżjoni li ħadu delegati kont naqbel mal-linja li Tony Zarb ċaħat ukoll ix-xnija li se jkun kandidat mal-Partit Laburista fl-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew. Mistoqsim il-preżentatur biex jispjega aktar l-allegazzjoni li għamlet il-Union il-ġimgħa li għaddiet li l-kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil ħeġġeġ xi ħaddiema biex jitbedu mill-General Workers Union u jersqu lejn il-Union ħaddiema maqudin. Tony Zarb naqas milli sostanzja dak li qal. Naħseb issa iż-żmien li tgħidilna il-żmien. Dak li għandek fidejk. Iż-żmien, il-ħin u l-post tiddeċideh General Workers Union. Ma ġejċaw illum fil-programm biex jiena ngħidhaw l-affarijiet. Tony Zarb iddefenda l-kritika li l-General Workers Union hija spalla tal-Partit Laburista, xi ħaġa li jagħmel referenza li wkoll is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Chris Said. Ħadd li ma jafx li l-General Workers Union hija sieħeb tal-Partit Laburista, aqra l-orizzont, nerġa' ngħid. Aqra dak li tgħid il-General Workers Union.